Show Off TV and more. Miġu plilkom grazzi għal Reni, soluzzjoni effettiva għal ħruq ta' stonku u indigestjoni. Il-prodotti Reni huma mediċina. Dejjem aqra l-fuljett u saqsi t-tabib jew speżjar tiegħek għal aktar parili. Nilqakom għal-programm ieħor Show Off TV and More. Programm li qed jiġi mxandar lilkom mit-tnejn sal-ġimgħa fl-erba' u kwarta wara nofsinhar inkunu qegħdin nurukom xi jkun qed jiġri minn wara l-kwinti ta' Show Off TV. Fil-programm Show Off TV kull nhar ta' tlieta filgħaxija preżentat minn Owen u Manolita hemm sezzjoni tiskanta li ntrasformaw kantanti personalitajiet famużi Maltin personalitajiet famużi barranin. Fil-programm ta' nhar it-tlieta li għadda rajna lill-Antea Miss World Mall ta' 2016 li ġiet trasformata f'Shakira. Rajntnik tinterpreta u timmi salir Shakira. Ħassejtek Shakira dak il-ħin? Dak il-ħin bil-fors, so ili nistudjana għanda daħħar 2-3 weeks jek narafna video u zan kif ta' għamil. Il-kanzunetta kienet xi wolf. Wolf ma nħossniex ħafna. Imma kieku jkolli nkun annimal, naħseb inkun qattus tiegħi. Ġak il-ħin kollu rieq, jien ma tantx ikolli ċans jekk din kollu minn ħaġa l-oħra, ħaġa l-oħra. Allura għal-one day biex ikolli jekk tikket tirgħu tagħna ajk relax, saf kif? Nafu li Antea inti modella u zeffina, imma tikkonsidra li l-qudiem tibda tkanta? To be honest qatt naħseb fija, imma naħseb għal-ġid ta' kulħadd aħjar jekk ma nippruvax inkanta x'ma naħsibx li nqala ħafna. Wasalna fl-aħħar ta' programm ieħor Show Off TV and More jerġa' jirtorna magħkom nhar it-tnejn. Jiena nirringrazzja l-isponsors tiegħi li kienu Calliope, Pandora, Privé u Chevron Camilleri bi-prodotti Eva Garden għal makeup. Saħħa, happy weekend, niltaqgħu nhar it-tnejn. Show Off TV and More miġjub lilkom grazzi għal Reni, soluzzjoni effettiva għal ħruq ta' stonku u indigestjoni. Il-prodotti Reni huma mediċina. Dejjem aqra l-fuljett u saqsi t-tabib jew speżjar tiegħek għal aktar parili. Show Off TV and More jirringrazzja lil Pandora, Calliope, JB Stores.